f'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sara tat-tajba minn ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla ser nospita lil Romina Ġenwis, il-preżentatriċi ta' Hazard, il-programm ta' sfida li jxandar fuq One kull nhar ta' tnejn. Hazard ta' kull ġimgħa qiegħed joħodna il-Kolombja u qegħdin naraw il-parteċipanti jaffaċċaw sfidi differenti fosthom rajnihom jimxu fil-ġungla bil-lej, rajnihom ukoll jieklu l-moħoħoj dak id-dudu min jaf kieku intom għandkomx kuraġġ li tikluh. Il-lejla mingħand Romina rrid nisma' iktar dwar l-isfidi li ser jaffaċċaw fil-futur, però rrid nisma' iktar ukoll dettalji dwar Hazard. Niltaqgħu ma' Romina minn hawn u ftit ieħor. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. Flexisec Gel. Is-sara tat-tajba u nilqakom għal prime time illum is-26 ta' Ottubru ftit ġranet il-bot mill-ġurnata li ndawru s-sija iva dan il-weekend li ġej ħajkonna ċans li norqdu sija żejda fil-fatt bejn is-sibt u l-ħadd irridu ndawru l-arloġġi kollha tagħna sija lura. B'riżultat ta' dan imbagħad il-ħadd ovvjament jibda jidlam naqra iktar kmieni, sija iktar kmieni. Il-lejla ser nospita lill-preżentatriċi tal-programm Hazard, il-programm bi sfida ta' One. Nilqa' miegħi lil Romina Ġenwis. Hello Romina. Hello. Kif int? Tajba ħafna. Sara tat-tajba. Grazzi tal-li ċettajt l-istedina. Tista' takkomoda ruħek. Jiena ħanħu posti wara t-typewriter tiegħi. Roma, dal-weekend indawru sija. Tuħu gost inti? Ħanorqdu iktar, le? Ħanorqdu sija oħra. Fejn nista' norqod iktar Imma mbagħad il-ħadd jibda jidlam kmieni. Ma jippurtax aħjar. Ma tagħmellekx differenza. Ħalli ninġabar u nlessi ruħi għat-tnejn. Jiena jkolli ġimgħa vera busy. Allura dik il-ħadd talija li ninġabar kmini Eżatt, vera niddejjaq nasal id-dar tissettja l-ġimgħa. Eżatt, ikollok bżonna. Roma, għandi bżonn ftit dettalji biex nirreġistrak jien qabel nibdew nitkellmu fuq Hazard. Isem ikun jom? Mela, Romina Ġenwis. Romina Ġenwis. Data ta' twelid? 12/5/73. Iġveri inti tiġi Taurus. Fil-fatt in-nisa Taurus normalment iħobbu r-rutina. In-nisa Taurus huma nies li jħobbu l-istabilità u jħobbu jagħmlu l-affarijiet kif suppost. B'dak li qed li qabel ma semmejtlek jiena ukoll tikkonferma da kollu. Ħanajdlek jiena flessibbli ħafna. Iktar ma kbirt, iktar qiegħda inħobb ir-rutina. Ġifieri fis-sajf fil-fatt li jiena jkolli l-vaganzi u hekk isni qed inħossni dejjem li għandi bżonna r-rutina. Hekk kollok ħeġġa biex terġa' tidħol. Iktar affarijiet, ġifieri iktar ma jkolli affarijiet back to back, x'nagħmel? Iktar nagħmilhom, iktar nlaħħaq magħhom. Kien sajf impenjattiv ukoll bil-preparamenti ta' Hazard. Żgur. Hazard, il-kemm l-edizzjoni hu? Din l-10 waħda, l-10 sena. Ġifieri anniversarju importanti għal Hazard ukoll. Eżatt, dak kellu jsir qabel il-COVID. U qed joħodna f'pajjiż maġiku. Ekku, il-Kolombja. Kienu b'xorti kbira il-parteċipanti ta' dis-sena illa li il-Kolombja għajminu l-esperjenza li għamlu waqt il-programm Hazard huwa dejjem esperjenza li qatt ma tista' tagħmel jekk kieku kellek issifer waħdek. Immejt il-verità, meta tkun qed tara l-filmati ta' Hazard, ma jkollikx aptit tal-għajnejk u letteralment tiġi trasportata l-hemmhekk għax jien hekk jibda jiġri li bdawk il-filmati. Trasportata iva. Imma bil-kondizzjonijiet tiegħi. Mhux bil-kondizzjonijiet ta' Hazard. Mhux bil-kondizzjonijiet ta' Hazard. Rom, li qed nitkellmu fuq Hazard, ma nistgħux nitkellmu fuq l-ewwel sfida li affaċċaw il-parteċipanti ta' Hazard, meta letteralment kellhom jimxu il-ġungla. Ħa naraw dal-filmat u mbagħad wara niġu nitkellmu fuq din l-isfida. Waqqafnaw għax daqshekk jista' jidħol. U qegħdin ġo nofs il-ġungla tagħna. U issa nimxu.
Rom, il-parteċipanti ma kellhomx idea kemm irridu jimxu kemm ħajdumu. U laqqas il-produzzjoni ma kellhom. Kemm damu fir-realtà mixin? Dik it-triq kienet magħluqa u ħabta u sabta ġifier ma kinux jafu li ħatkun magħluqa. Fil-verità kellu jaqaf x'imkien fejn jkun sija l-bot. Mentri fil-verità spiċċaw 8 sigħat jimxu. Ġifri kellhom jimxu pratikament lejl sħiħ. Lejl sħiħ. U l-gwidi ma tantx jafu jitkellmu bl-Ingliż u dawn kull darba jsaqsuhom fejn wasalna jgħidulhom Dal-waqt. U dawn dejjem jaħsbu. Fejn kellhom jimxu, ovvjament ma kienx mixja faċli għax. Le, lanqas xejn, infatti m'hemmx mixja li tajt bħal meta morru trekking x'imkien u jkun hemm il-pazz. Ġifieri kien hemm biċċiet fejn kien hemm trinka. Kien hemm l-art imxarba, it-tajn. Biex taxaqa daw kienu fl-istaġun tax-xitwa. Allura u biex taxaqa dan l-istaġun l-iktar li għamlet xita. Il-press li s-siġarolin ħafna ċemx ma tantx idħol u l-art tibqa' dejjem imxarba. Meta kull darba jdaħlu saqajhom, jollu saqajhom u balla tajn maż-żarbun. Allura kull pass dejjem jitqal iktar. U dejjem qed tagħmlu d-doppju. U tinsewx għandhom il-bastijiet dak 15 kilo. Iġveri pratikament apparti li ovvjament iridu jimxu jridu jġorru l-basket b'15 kilo. Kif waslu fejn kellhom jaslu? Ma ħallowhomx bidejhom fuq żaqhom jagħmlu xejn mill-ewwel kellhom mittu Le, dak mhux wara dal-lejl imma. Wara dal-lejl waslu kienu ilhom 18 siegħa ma jieklu, ġew jaqgħu mill-ikel għax kemm kienu għajjin li għamlu l-hammocks u raqdu. Mbagħad ħadu l-breakfast u l-għada filgħodu raġgħu kellhom ġifieri trekking twila ma darba fid-dawl. Mhux hekk li tagħmel id-differenza kollha. U xejn inti qed taljena rasek qed tapprezza l-ambjent ta' madwarek. Ġifieri dik tagħmel differenza kbira. U mbagħad iva, mbagħad waslu f'dil komunità indiġena fejn normalment ma jaċċettawx viżitaturi. Ġifieri Hazard innexxielu jġib permess speċjali biex letteralment il-parteċipanti jdaħluhom man nies indiġeni. Eżatt. U hemmhekk ovvjament rajnihom jaħdmu bl-idej ma' numru ta' tfal kif ukoll numru ta' nies tal-lokal. Tajb ngħidu li ħadd mill-parteċipanti mhu artist. Mista fejn naf jien le. Ħadd minnhom hu artist, però ovvjament kollha kemm huma għamlu l-kuraġġ. Hija esperjenza li huma apprezzawha ħafna, ġifieri għalkemm mhix sfida per se, ma hija esperjenza sabiħa. M'intix kif għatlek fil-bidu, m'inti tista' tkun turist u ħajr nexxilek kollok din l-esperjenza. Rom, la qegħdin hawnhekk ma nistgħux ma nitkellmux fuq l-imbierek moħoħoj. Dak id-dudu li minn hawn ftit ieħor ħanibdew naraw il-filmati tiegħu. Jien dejjem kont naraħ fuq television da, ġifieri dejjem kont naraħ kull meta jġib kull hemm xi dokumentarju fuq dawn il-komunitajiet. Dan huwa mhux l-uniku għax jekk taqbad annimal huwa source of protein. Imma biex taqbad annimal għandek iktar kedda, da d-dud issibhom fis-siġar. Għawnek qegħdin naraw il-ħin fej il-partiċipanti kellhom jieklu dan id-dudu, li dan id-dudu meta tirriċerka fuq issib li għandu daqra żejra tomata lews u meta tikdmu l-konsistenza tiegħu isa butir. Issa il-parteċipanti kellhom jiekluh u s-sigrit huwa li biex tieklu letteralment ma tieħux nifs trid waqt li tkun qed tieklu. Ħankomplu naraw dal-filmat. Ma nafx, minix ċerta konċ niklu jew lek, jekk kont tiklu Rom. La, straightforward le. Le, ma konċ tiklu, imma jekk titlef il-puntu, tiġi eliminaċ tagħmel. Għallek għatlek daw nieħu pjaċir nagħmel daw l-avventuri, imma mhux bil-kondizzjonijiet ta' Hazard. Isma' l-aħħar mistoqsija Romina. Proset għal kull parteċipant li jmur, il għaliex jiena I have the easiest job. Romina, l-aħħar mistoqsija, kieku kellek tipparteċipa f'Hazard, x'inhi l-iktar ħaġa li tbati biha li ma tikolx jew li ma tinħasilx? Li ma ninħasilx. Tippreferi toqgħod bil-ġuħ? Jiena bil-ġuħ nagħmel fasting ġifier anke 3 ijiem ma nikol xejn, ħlif il-maw kafe.
allura li hija mhix diffiċli xejn. Li teqpa bil-ġoħ. Li nibqa' bil-ġoħ. Imma li ma ninħasilx u by the way, għamlu 10 tijiem ma jinħaslux. 10 tijiem ma jinħaslux. 10 tijiem. Wow. Ġifiri f'dik il-ġungla. 10 tijiem ma Min jumejn tinħasilx. qabel sa ġifiri 8 tijiem oħra wara li qed naraw hawnhekk, kollox għamlu 10 tijiem. Ħallejtni blak l-info għadi. Hazard tistgħu tkomplu segwuh mhux nhar it-tnejn li ġej, imma 2 ta' wara x'nhar it-tnejn li ġej mhux se jixxandar Hazard minħabba trasmissjonijiet relatati mal-baġġett. Naf li ma tistax tiżvela ħafna, però nixtieq nkun naf x'tib ta' sfida jaffaċċaw fil-ġimgħat li ġejjin. Kif għadd? Ħanġibek f'sitwazzjoni skomda. Literalment jiena nkun marbuta mill-produzzjoni Li ma biex ma tistax ngħid tgħid. xejn. Però Ħajbatu. nista' ngħidlek li hemm sfida li l-produzzjoni stess li ivvinta u li by the way ikunu magħhom ukoll li għadix ukoll din niffilmjaw, huma stess seħtu s-sija u l-moment li jagħmluha. Ġifieri ġejja xi ħaġa jibsa mela. Roman ftit irgali żgħar biex nuri l-apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi lejla ħanibatuk minn hawnhekk b'naqra tomit tajbin grazzi għal Yogiti. Fil-fatt għandek verżjonijiet differenti ta' Yogiti li tistgħu tippreparhom jew fil-verżjoni klassika bil-misħun jew inkella tista' tagħżel li tħallihom jiksħu iżid magħhom ingredjenti naturali biex ikollok xarba rifreskanti. Apparti minn hekk ukoll grazzi għal Fior de Vita għalik għandna numru ta' ġobon differenti Fior de Vita biex tkun tista' tikkombinhom ma' ingredienti differenti oħra u tikkrea dik it-toma perfetta. Kif ukoll biex tuħsib il-kura tal-ġilda tiegħek grazzi għal Gino għalik għandna numru ta' prodotti grazzi għal Gino biex ovvjament tkun tista' tuħsib il-kura tal-ġilda tiegħek. Grazzi ħafna lilek u l-sponsors ukoll. Grazzi u s-serata it-tajba. Lilkom it-telespettaturi ħanħeġġeġkom biex teqgħu hemmhekk ħammorru għal waqfa żejra ta' riklami, però qabel nħallukom nixtieq nfakkarkom li minn hawn ftit tal-ġranet oħra ħaniżvelaw kompetizzjoni flimkien ma' Sopop Friski Ommi Ma' fejn intom biex tipparteċipaw ħajkolkom bżonn tużaw il-kamera, però ħajkolkom bżonn ukoll tużaw il-kreattività. Ħanejdilkom minn hawn u ftit tal-ġranet oħra id-dettalji kollha biex tipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni. Grazzi għas Sopop Friski Ommi Ma'. Ħammorru għal waqfa żejra ta' riklami minn kunu magħkom minn hawn ftit ieħor pa' hemmhekk. Flexis Fortify fih doza qawwija ta' collagen li jistimula r-riġenerazzjoni tal-qarquċa fil-ġogi biex inkun nista' niċċaqla iktar faċilment u nkompli bir-rutina tiegħi. Apparti l-Flexis Fortify, għandi spiżjar issib prodotti oħra Flexis, Flexis Capsules fil-forma ta' pilloli u Flexis Plus għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. The most dramatic story of the season in the Champions League final. Unbelievable! Beat the stress of the game. Visit our showroom in Hull, Ormy. United Colors of Benetton. Best Deal Properties. Għandi aħbar tajba lik. Issa li għadda s-sajf, is-soppa bnina Ommi Ma' dal-waqt terġa' tibda ssiba fil-ħwienet ewlenin. Soup's so good, everybody wants some. Visit Orienta's End of Summer Massive Mega Sale into Ali and Gozo between the 21st October and 11th November. Excellent discounts on kitchens, bedrooms, sofas, living and dining furniture, textiles, giftware and much more. Open all day, during weekends too. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali.
Meta naħsbu fi stil ta' ħajja sostenibbli, rutina li tirrispetta l-ambjent, ħafna drabi mill-ewwel naħsbu f'affarijiet li nistgħu nagħmlu meta nkunu qegħdin id-dar. Però qatt ħsibt kif tista' tadotta prattiċi fuq il-post tax-xogħol li wkoll ikunu jirrispettaw l-ambjent, li jkunu sostenibbli? Illum għandi għalik ftit pariri li jekk nimxu magħhom inkunu qegħdin nirrispettaw l-ambjent u naqsu l-marka tal-karbonju. Meta tipprepara l-ikel tiegħek mid-dar, hekk tkun ċert li qed tikol xi ħaġa bnina, tkun qed tifranka l-flus, kif ukoll tkun qiegħed tirrispetta l-ambjent. Ħafna drabi, mill-ikla li nkunu preparajna l-filgħaxija, nistgħu ngħidu li kważi dejjem jibqa' xi ħaġa żejda tal-ikel b'mod għaqli. Għandek tażel li tieħu miegħek ix-xogħol dawn il-porzjonijiet żejda li jkun tfadal biex bekk tkun qed tnaqqas il-ħela tal-ikel. Il-ħela tal-ikel tfisser ħela ta' riżorsi li timpatta b'mod negattiv fuq l-ambjent tagħna. F'dalijiet ta' laħam jew ħaxix, bi ftit kreattività, malajr tista' titrasformhom f'sandwich, wrap jew insalata appetituża. Ħaġa oħra li dejjem għandna nagħmlu illi nużaw kontenituri li jibqgħu jintużaw u mhux foil jew cling film li jintużaw darba biss. Jekk tħobb tixrob it-tej jew il-kafè waqt li tkun fuq il-post tax-xogħol, dejjem għażel li tuża kikri jew maggijiet li jistgħu jerġgħu jintużaw. Evita tazzi tal-kafè li jintużaw darba biss. Ħafna mit-tazzi tal-kafè li jintużaw darba biss ikunu miksin bil-plastik u għalhekk dawn ma jistgħux jiġu riċiklati. Jekk għandek drawwa li tieqaf tixtri kafè waqt li tkun fi triqtek lejn ix-xogħol, għażel li tieħu miegħek tazza li tista' teqpa' tuża. Kif tpoġġi l-ordni tal-kafè li tixtieq, mill-ewwel informa lil min qiegħed iservik li tixtieq il-kafè tiegħek fit-tazza tiegħek, fit-tazza li tista' terġa' tintuża. Jekk tieħu kafè kuljum fi triqtek lejn ix-xogħol, b'tazza waħda li teqpa' tintuża, tkun qiegħed tifranka mill-ambjent minn tal-inqas 200 tazza li jintużaw darba biss. Bi ftit ħsieb tkun qiegħed dejjem tagħmel xi ħaġa pożittiva għall-ambjent. Fuq il-post tax-xogħol, bħala diżerta għal dik it-toma ħelwa, inkludi iktar frott frisk tal-istaġun u inqas ħlewiet immanufatturati u sintetiċi li jkunu mgeżrin fil-plastik li jintuża darba biss. Ftakar li meta qiegħed tażel li tixtri l-frott lokali u tal-istaġun, ser ikun ferm iktar tajjeb minn dak ipproċessat, kif ukoll jikkonsma ħafna inqas enerġija fil-manufattura li dan ifisser li jħalli inqas impatt negattiv fuq l-ambjent. Meta tkun qed tagħmel ix-xirja tiegħek, evita li tixtri frott imgeżwer fil-plastik jew ipakkeġġar ieħor. Kif ukoll meta se tmur tixtri ant tal-frott u l-ħaxix, dejjem għażel li tuża l-boros magħmulin minn materjal li jista' jerġa' jintuża. Fir-rutina tiegħek tista' tagħżel ukoll xarbiet aktar bnini bħal smoothies li huwa mod ideali kif ma tħallix il-frott jitħassar u jinħela. Il-jackpot kontra 30 sekonda wasal għal valur ta' 470 euro. Jekk kemm il-darba jaslu l-5 risposti tajbin, dawk il-flus cash jintrebħu jekk le jintirtu għat-telefonata li jmiss. Li ma setta domanda ħaj jintażel, ir-risposta nkunu nafuha minn hawn ftit ieħor. Is-sera tat-tajba minn hemm? Cynthia. Cynthia, li ma setta domandi tixtieq mis-set numru 1 sa set numru 10 kollha qegħdin. Numru 7. Is-set numru 7 determinata għalih kont Cynthia. Is-set numru 7 l-jackpot ser jiżdied b'10 euro biex issa tlajna għal 480 euro. it-30 sekonda tiegħek ser jitilqu issa 85 euro, skużani, korrezzjoni żejra, 485 euro. Il-frott, l-avokado hija frotta jew veġetali? Veġetali. Ħażina, l-attriċi li ħadmet il-parti ta' Molly Jensen fil-film Ghost, mini? Demi Moore. Proset, fil-ma kontinent xtaq li jmur Cristoforo Colombo meta beda l-vjaġġ tiegħu? L-Amerika. Ħażina, jekk bot piżel li jiswa 50 ċentesmu, kemm jiswew 4 bottijiet? Ir-risposta ta' żewġ euro ma waslet tard għax kien skalda eżatt il-ħin. Min għandek rid nisma' li oriġinarjament Cristoforo Colombo rid imur l-Asja u rid nisma' wkoll li l-avokato
hija klassifikat, l-avokado hija klassifikata bħala frotta u mhux veġetali. Il-jackpot baqa' hawnhekk u ħankomplu nilagħbu kontra 30 sekonda irreġistra il-parteċipazzjoni tiegħek fuq in-numru 50612100. Nixtieq nfakkarkom malajr dwar kompetizzjoni li għandna għaddejja flimkien ma' United Colors of Benetton fejn aħna nixtiequ naraw it-telespettaturi żgħar ta' prime time bl-uniformi tal-iskola. Meta tissottomettu l-parteċipazzjoni tagħkom, tkunu qegħdin fiċ-ċans li terbħu rigali għat-tfal tagħkom li huma adattati li issa morna lura lejn l-iskola. Fil-fatt grazzi għal Benetton tistgħu terbħu backpack, barzakka, fl-ixkun tal-ilma, dan kollu grazzi għal United Colors of Benetton. Ibatul ir-ritratti permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook ownbonnici.tv. Jien ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi u nixtieqilkom il-lejl tajjeb. Saħħa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Esprit. Flexisec Gel. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.